Wara li rapporti f'ġurnal lokali indikaw li l-Partit Nazzjonalista tbaqalu dejn ta' 60,000 euro mal-kumpanija Jones Group, il-Segretarju Ġenerali Chris Said prova jiċħad din ir-realtà. Għandek żball kbir, il-Partit Nazzjonalista m'għandu jagħti xejn lil Jones Garage, żbaljat li l-Partit Nazzjonalista m'għandu jagħti xejn lil Jones Garage u m'għandu l-ebda relazzjoni ma' Jones Garage. Iżda kien il-kap eżekuttiv tal-istess kumpanija li mal-ġurnal tkellem dwar id-dejn pendenti tal-Partit Nazzjonalista. Xi ħaġa li Chris Said prova jbenġilek. Jones Garage għandu relazzjoni kummerċjali ma' Medialink li hija kumpanija tal-medja. Iżda ftit mumenti wara Chris Said kellu jammetti li l-kumpanija Medialink hija fil-fatt fera tal-Partit Nazzjonalista u għaldaqstant il-pożizzjoni tagħha hija riflessa fid-dikjarazzjonijiet tal-istess partit. Aħna derilna fir-risposta tagħna tal-kumpanija Medialink illi ma tagħtix dawn id-dettalji. Iffaċċjat bil-fatti Chris Said ammetta r-relazzjoni mal-kumpanija Jones Group li ma' kumpanija tagħha kien membru wkoll in-negozjant George Farrugia. Iva, baqalna bilanċ jitħallas li qed jitħallas ftit kif ħallasna f'dawn l-aħħar xhur. Is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista kienet jindirizza konferenza tal-aħbarijiet fejn komplet attakka d-deċiżjoni tal-Gvern u l-Kummissjoni Elettorali li appellaw mis-sentenza tal-Qorti dwar iż-żieda ta' żewġ siġġiet fil-Parlament tal-Oppożizzjoni. Maħniex se nħallu l-Kummissjoni Elettorali tirrombla minn fuq il-Partit Nazzjonalista, maħniex se nħallu l-Kummissjoni Elettorali ssir każin tal-Partit Laburista. Ara, il-Partit Nazzjonalista jaf x'qed jiġri, delaying tactics mill-Partit Laburista.